Sena wara l-investigazzjoni bejn Times of Malta u Reuters żvelat li l-investitur tal-power station tal-gass Yorgen Fenech kien il-bniedem misterjuż wara 17 Black, sa fl-aħħar it-tnejn li l-leminija tal-Prim Ministru Joseph Muscat, Schembri, mistenni jixhed għall-ewwel darba brabta mal-kumpanija f'Dubaj. Minkejja li Chief of Staff tal-Prim Ministru prova jwaqqaf it-talba li saritlu biex jixhed dwar dan il-każ, fl-ibel li ressa huwa stess fil-konfront tal-Membru Parlamentari Nazzjonalista Simon Busuttil, it-tnejn se jkollu jeżegwixxi l-ordni li saritlu mill-qorti lura f'Lulju. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien wieħed li jekk jinstab li kellu x'jaqsam mal-iskandlu tal-kumpanija 17 Black immexxija mid-direttur tal-Electrogas Yorgen Fenech huwa kien jirriżenja minnu fih. Madankollu bħal kull ħaġa oħra minn żmien l-iskandlu tal-Panama hawn juża kell differenti ma' min huwa qrib tiegħu. Hekk kif għal 3 darbiet u aktar falla milli jgħid x'passi se jieħu dwar Schembri b'diversi skużi u devjazzjonijiet varji. L-ewwel darba li smajna bis-17 Black kien lura fi frar tal-2017 mingħand il-ġurnalista Defne Karwana Galizja, fejn xhur wara ġew żvelati sensiela ta' emails bejn Yorgen Fenech, Schembri u l-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi. Dawn tal-aħħar ċaħdu kemm il-darba li għandhom rabta ma' din il-kumpanija. Minkejja però li f'email minnhom iswed fuq l-abjad intqalilhom li l-kumpaniji li kellhom il-Panama kienu se jirċievu ma' $2 miljun diretti mingħand 17 Black, fi kliem sempliċi allegatament kickbacks mill-proġett tal-power station tal-gass. Dan fil-waqt li tul l-2018 ġie żvelat li fil-waqt li aġent li supplixxi t-tanker tal-gass f'Dellimara għadda €200,000 lill-kumpanija, 17 Black irċevit ukoll pagamenti li jisbu $1 miljun mingħand kumpanija fis-Seychelles ta' sit misterjuż mill-Azerbajġan. It-tnejn Schembri mistenni jixhed għall-ewwel darba f'dan il-każ li hu flimkien ma' Konrad Mizzi ċaħdu kategorikament li kellhom x'jaqsmu minkejja l-evidenza. Il-ħabib tal-Prim Ministru ser ikollu jagħmel dak li ilu jaħrab minnu x-xhur minkejja l-iskużi u nofs veritajiet ta' Joseph Muscat.